Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Merħba l din iċ-ċelebrazzjoni tal-lum ġie Santissima Trinità. Alla wieħed, imma Alla wieħed fi 3 persuni, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Naturalment huwa misteru, però huwa misteru ta' imħabba. Xi ħaġa sabiħa l-aħwa. Il-mħabba li tant aħna għandna bżonn bħala bnedmin. U inserta wkoll illum qegħdin niċċelebraw ukoll it-tifkira ta' Charles de Foucault għaliex f'Mejju li għadda dana ġie ddikjarat qaddis. U Charles de Foucault ukoll kelma waħda xi tgħid fuq ħajtu l-imħabba. L-imħabba li daqa ma' Alla u prova jagħmel minn kollox biex jgħaddiha lill-oħrajn. Din hija l-biċċa xogħol tiegħu tagħkom l-aħwa. Biex dak li aħna qegħdin nirċevu minn Alla ma nżommuhx għalina imma ngħadduh lill-oħrajn. Inħejju rieħna biex niltaqgħu ma' dan il-misteru kbir ta' Alla tal-imħabba. Nitolbu l-maħfra. Mulej inti l-erf ta' Alla l-Missier li kont minn dejjem, mulej ħniena. Kristu inti l-għajn tal-grazzja u tal-imħabba, Kristu ħniena. Mulej inti t-tama u s-salvazzjoni tal-popli kollha, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Infaħruh lill-Alla għal dan il-mod kif jersaq lejna b'din l-imħabba. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf ta' Alla, bin il-Missier. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, glorja Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla Missier, inti bat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-Ispirtu tal-Qudusija u rejtna l-misteru tiegħek tal-għaġeb. Għatina li aħna nistqarru l-fide vera billi nemnu fit-Trinità qaddisa u nadoraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Nitolbu wkoll mulej Missier qaddis li sejjaħ għal xebħ akbar ma' ibnek Ġesu ta' Nazaret lil San Charles de Foucault, saċerdot. Għat-talb tiegħu għatina li bil-qawwa li tatina l-ikla Ewkaristika jum wara l-ieħor aħna nikbru dejjem iżjed fl-imħabba nisranija li tgħin mill-qalb lil kull bniedem u faqda dejjem aktar sħiħa bejn l-aħwa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. Dan jgħid il-erf ta' Alla. Il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu, sa minn qabel il-qedem l-emejjel tiegħu, sa minn dejjem twaqfet mill-bidu qabel ma bdiet id-dinja. Kien qatt m'hemmx libraħ kbar meta tnissilt jien, kien qatt m'hemmx ejjun inixxu l-ilma. Qabel ma tqedu il-muntanji, qabel l-għoljiet jien twilit. Kien qatt ma milx l-art bir-raba tagħha u lanqas l-ewwel traba tal-art. Meta ħejja ismewiet jien kont hemm. Meta ħażżeż dawra fuq wiċċ il-baħar kbir, meta saħħaħ ismewiet hemm fuq u qiegħed fis-sod in-nixxijiet ta' il-baħar. Meta ħażżeż it-trufijiet il-baħar biex l-ilmijiet ma jaqbżux trufhom, meta qiegħed is-sisin laf fl-art, jien kont ma' ġenbu bħala tfajjel il-għaxqa tiegħu,
jum wara ieħor, nitlieb il-ħin kollu quddiemu, nitlieb fuq l-art imħejja għal-bnedmin, nitaxxa bluliet il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej, sit tana, kemmu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn ismewiet, emil subajk, il-qamar u l-kwiepeb li jintqed fihom. X'inhu il-bnedmin biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih? Mulej, sittana, kemmu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-allat għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, għedtu fuq emilek kollha ta' ejdejk. Mulej, sittana, kemmu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġlejh għettulu, in-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, la safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jitrejjaq fil-baħar. Mulej, sittana, kemmu kbir ismek fl-art kollha. It-tieni qari mill-littra ta' San Paolo Apostolu r-Rumani. Ħuti. Issa li aħna ġustifikati bil-fidej, għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidej għal din il-grazzja li fiha qiegħdejn. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu l-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi, għax nafu li s-sofferenza ġġib is-sabar, is-sabar irawwam il-ħila, il-ħila it-tama. U dejn it-tama ma tqarraqx bina, għax l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, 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 alleluja. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, lill-Mulej Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: baqa' li ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma għalissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-Verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tal-in tal-Evanġelju natfu min.
Ġesu f'dan l-Evanġelu qisu ngħiduha kif qisu ma jridx jurina kollox. Baqa li ħafna ħwejjeġ xi ngħidilkom ma lissa ma tifilħux għalihom. Dina mhux b'nuqqas ta' rispett qala Ġesu, imma qala beħnina kbira għalina l-koll, għaliex aħna bnedmin u aħna limitati. Naħseb li ħadd minna ma huwa xi superwoman jew superman. Irridu nistennew biex l-ispirtu tal-verità iwassalna għall-verità kollha. Ma nafux kollox mal-ewwel, maħniex, kultant din ninsewha qisna, maħniex maħluqin insara, imma insiru hekk. Veru li għamduna kemm trid, imma imbagħad dak li aħna nirċevu irridu nikbru fih. Irridu nikbru f'dan li semma hawnhekk Ġesu il-verità kollha. Jiġifieri din hija l-mixja ta' ħajjitna l-aħwa. Li aħna iktar ma jgħaddi żmien, iktar nippruvaw noqorbu lejn din il-verità. Il-verità x'inhi? Il-verità hija ix-xbija ta' Alla. Ix-xbija ta' Alla. Jiġifieri aħna iktar ma jkollna idea ċara ta' Alla l-imbierek, iktar aħna il-ħajja tagħna tagħmel sens. Għalhekk għandna id-dmir tagħna li aħna bħala nersqu lejn din il-verità lejn Alla, illa għaliex il-ħajja tagħna tinbidel mill-lejl għan-nar kemm il-darba aħna nduqu sew lil Alla l-imbierek. Alla jirsaq lejna naturalment, imma kultant il-bniedem jaħseb li bħalli kieku qisu jew jaf kollox għax tgħallem ħafna, ara ħafna fuq Alla u x'naf jiena. Jew inkella qisu l-bniedem kultant jaħseb li lil Alla l-imbierek għax jagħmel xi ħaġa tajba jista' jaħkmu hekk, jaqbdu għalih. Fl-esperjenza konkreta ta' ħajjitna l-aħwa irid ikun hemm l-umiltà. U iktar ma jkun hemm l-umiltà, iktar noqorbu lejn din il-verità, lejn din il-verità. U kemm il-darba aħna inħalluha din il-verità toqrob lejna u nħalluha taħkimna mhux aħna naħkmu lilha, imbagħad allura tgħid ma jistax jinbidel. Din kienet wara kollox il-ħajja ta' Charles de Foucault li kien mħarba tal-aħħar fil-bidu ta' ħajtu, kien playboy, jagħmel minn kollox, insomma, kien intelligenti vera kemm trid, imma kien imħarbat ħafna. Sakemm da lil Alla l-imbierek. Imbagħad għalih meta iltaqa' ma' din il-verità li huwa Alla imħabba, imbagħad allura dan il-bniedem wasal għal dik il-ħajja l-oħra, il-ħajja li waslitu sad-deżert tas-Sahara. Hawnhekk San Ġwan jgħidilna iwassalkom għal verità kollha. U din hija daqsxejn ta' kelma l-aħwa li rridu nagħtu kasa għal verità. Fil-fatt fit-test oriġinali l-Griek m'hemmx il-kelma għal lejn tu bl-Ingliż, imma iwassalkom fil-Griek fil-verità kollha, fil-verità li tagħmel daqsxejn waħda ta' differenza għaliex dan huwa Alla l-aħwa fejn jixtieqna naslu li aħna ngħixu fih. Daqstant Alla l-imbierek l-aħwa l-imħabba li huwa Alla daqstant hija sabiħa u tajba għalina, iridna ngħixu fih. Daqstant. Il-mistiċi tal-Knisja l-aħwa dawk il-nies il-kbar sew irġiel kemm ukoll nisa, dawk in-nies ta' talb, din il-verità kif aħna għandna nidħlu f'Alla jispjegawha b'mod mill-isbaħ. Din hija ġifieri qisha aħna qegħdin fil-ġuf ta' Alla, qisu Alla mara. Aħna qegħdin fil-ġuf ta' mara. Ma jkun jonqosna xejn kif tafu. It-tarbija tikber hemm ġewwa fid-dlam kemm trid, imma tibqa' miexja l quddiem sakemm imbagħad tasal għal ħajja. U dan huwa l-bniedem li jemmen l-aħwa li jrid
jersaq lejna l-imbierek. Irid jieħu din il-paċenzja. U Alla din li jixtieq li jagħmel magħna l-aħwa din hija il-festa ta' dan il-misteru tat Trinità. Alla irid joħloq relazzjoni magħna. Relazzjoni magħna, Alla dan li hu l-aħwa. Alla mhux xi bħalli kieku xi ħadd li huwa iżolat, Alla mhux maħluq biex ikun fin-niċċa, imma Alla huwa dak li iridna nersqu lejh li nkunu f'komunjoni miegħu faqda sħiħa u naturalment bejnietna wkoll. U din hija li tagħmilna knisja sabiħa u b'saħħitha daqskemm aħna b'din il-laqda ta' bejnietna inkomplu nsaħħu il-laqda tagħna mal l-imbierek. F'kelma oħra l-aħwa din hija dan huwa l-ispirtu tal-aħwa, il-fraternità li aħna għandna ngħixu. U dan huwa wkoll il-messaġġ li jagħtina Charles de Foucault. Il-fraternità semmiha l-Papa kemm il-darba li d-dinja li qegħdin ngħixu fiha bħalissa b'mod speċjali tant għandha bżonn. M'għandniex spirtu tal-aħwa. Meta jkollna l-ispirtu tal-aħwa li d-dinja tista' timxi l qudiem, ma jkollniex dan l-inkwiet li għandna, dan l-iskandli li għandna d-dinja kollha. L-ispirtu tal-aħwa. Il-ħwejjeġ koroħ li għaddejjin minnhom bħalissa d-dinja kollha ma jagħmlu n-nixġieħ. Min għalina, u ħafna minna Maltin u Għawċin, skużawni ma naħseb jiena għemnuha, min għalina li l-bniedem se jimxi l-qoddim u d-dinja se timxi l-qoddim bil-ġid materjali. Min qallek? Jekk hawn post li huwa senjur fid-dinja huwa l-Amerika. U intom tafu x'qiegħed jiġri? Dak il-qtil bla sens biex ma nsemmux il-gwerra tal-Ukrajna u dal-affarijiet kollha. Imma mhux vera li il-materjaliżmu huwa qisu kollox bħalma jaġi li jaħsbu l-bnedmin. Jgħin kemm trid il-faqar mhuwiex sabiħ, imma sa ċertu punt jista' jgħin. Il għaliex jekk aħna naduraw il-materjaliżmu hemm mbagħad jinħoloq l-inkwiet ta' bejnietna. U għalhekk bil-maqlub il-fraternità. Il-messaġġ mhux biss ta' Charles de Foucault, ma il-messaġġ wara kollox ta' Trinità. Alla wieħed fi 3 persuni. Flimkien. X'inhu l-aħwa l-messaġġ għalina llum f'din il-festa li hija festa ta' misteru kemm trid, imma mhux misteru bħalli kieku qisu li aħna ma nafu xejn, nafu xi ħaġa. Imma rridu nkomplu mexjin f'dan il-misteru. Irridu nemmnu l-aħwa l-ewwel nett li meta ngħidu it-Trinità hija esperjenza ta' ħajja, il-mod kif aħna ngħixu, il-mod kif aħna ngħixu l-imħabba. Mhijiex idea Trinità, mhijiex bħalli kieku xi ħaġa hekk teorija fl-ajru, imma hija esperjenza ta' ħajja. U dina naslu għaliha bil-mod. Mur ifhem dan il-misteru kbir ta' imħabba. Mur ifhem. Jiena nġib misteru ieħor li ngħix fih jien. Ommi u missieri Alla ħfrilhom issa mietu kemm trid. Imma għadni sal-ġurnata mqazza tal-lum nipprova nifhem din il-għoża kbira ta' ommi u ta' missieri. Fim xi ħaġa naturalment u nista' nispjega ħafna affarijiet bħalkom, intom tistgħu tgħidu ħafna affarijiet fuq omkom u missierkom. Imma rridu nkunu sinċiri bl-umiltà kollha rridu ngħidu possibbli fimna kollox fuq din l-imħabba li biha ħabbewna u ma' mistierna. U allura kemm aktar fuq Alla l-imbierek l-aħwa, il-mod kemm Alla iħobbna. Jiġifieri il-festa tal-lum għalina l-aħwa hija biex ngħidlek hija toffrina daqsxejn waħda ta' sfida. Il għaliex għalxejn ngħidu li aħna nemmnu fit-Trinità u dan l-affarijiet kollha. Irridu nuru kemm aħna nemmnu fit-Trinità daqskemm aħna nippruvaw nibnu nagħtu każ tar-relazzjonijiet ta' bejnietna. Is-sinjal tas-salib li aħna imdorrijin nagħmlu hija ħaġa mill-isbaħ u għandna nkompluha. Il-ġesti tajbin iva, imma flimkien mal-ġesti dak li aħna nagħmlu bħala nsara
Irridu nuru wkoll il-ħbiberija li għandha s-saltan bejnietna u li jiena nemmen din il-ħbiberija li aħna nduqu minn Alla, iktar ma jkun hawn minna fid-dinja tagħna, iktar tkun dinja sabiħa. Bħalissa mhijiex sabiħa d-dinja, mhijiex sabiħa fl-opinjoni tiegħi, mhijiex sabiħa. Mhux biss ħabba l-pandemija, l-gwerra tal-Ukrajna u x'nafja, imma minħabba ħafna affarijiet oħrajn. Irridu ngħixuha din il-ħbiberija l-aħwa, il-ħbiberija li nduqu fit-Trinità Qaddisa. Imma mbagħad l-aħħar ħaġa l-aħwa din il-festa tal-lum li tfakkarni u għandi għalfejn nirringrazzja lil Alla. Tfakkarni fuq id-destin tiegħi. Id-destin tiegħi jiena naf fejn sejjer, ma nafx se jiġri kollox, ma nafx se jiġri f'ħajti, imma naf id-destin aħħari tiegħi x'inhu li huwa Alla. Xejn inqas minn hekk. Din hija l-verità li kellimna fuqha Ġesu illum, il-verità kollha għalissa qegħdin indoquha. Imma mexjin bil-mod il-mod lejn dan id-destin. Ejjew nibżgħu għal dan id-destin tagħna l-aħwa. Fil-waqt li lill-Alla l-imbierek ngħidulu grazzi kbira, però fl-istess ħin iridu nożżu minn issa dan id-destin tagħna. Huwa teżor, xejn inqas minn teżor. Aħna l-affarijiet prezzjużi tagħna, mod speċjali jkunu ġejjin mill-familja, nibżgħu għalihom ħafna u hekk għandna nagħmlu. Imma dan huwa teżor kbir l-aħwa. Teżor li aħna fid-dinja tagħna tal-lum ma nistgħux inwarbu. Ħanna ħafna affarijiet, però dan huwa t-teżor veru tagħna. Jalla din tkun ħajjitna l-aħwa bħalma kienet dik ta' Charles de Foucault. Jiġifieri li ipprova jwassal dan id-destin bil-mod tiegħu ta' ħajtu b'dik is-sempliċità kollha ma' dawk in-nies li ħafna minnhom kienu Musulmani, imma ipprova jwassal din it-tip ta' ħajja, din it-tip ta' imħabba biex huma wkoll, huma minn huma jistgħu jduqu lil Alla l-imbierek. Għaliex Alla mhuwiex riserva tagħna biss, għalina biss, imma Alla l-imbierek jixtieq ikun Alla ta' kulħadd. Nitolbuh lil Alla l-grazzja l-aħwa li aħna nkunu attenti fil-ħajja tagħna, attenti fejn mexjin u lejn fejn mexjin biex hekk il-ħajja tagħna tkun tagħmel iżjed sens. Ejju nistqarru l-twemmin tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed. Suben waħdini ta'ala. Nissel mill-missier. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru, minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-medmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata kunzu. Mietu u fit-tielet jum għam minn bejn umiet skont il-kodba mqazza u tarassana. Jum weġġoħ fl-imkien mal-missier u mal-eben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma' medja waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-lumiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew niftħu qalbna l-aħwa u fit-talb tagħna naħsbu fil-bnedmin kollha għaċċana għall-ġustizzja u għall-verità, għall-paċi u għall-ispirtu tal-aħwa. Għat-talb taħuna San Charles de Foucault, ejjew bil-fiduċja rresqu quddiem il-mulej it-talbiet tagħna. Naduraw u b'feħ kbir nsebħu lill-missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu u flimkien b'qalb waħda ngħidu glorja lill-missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Għamel mulej li r-rabta tal-Knisja miegħek tibqa' dejjem soda biex aħna l-membri tagħha naqsmu l-ferħ u t-tama li tagħtina ma' kull min tipprovdilna fil-mixja tagħna lejk nitolbu glorja lill-missier. Glorja l-missier u l-Iben Spiritu Santu. Għamel mulej li f'kull min hu responsabbli fil-politika tirbaħ il-kooperazzjoni fuq il-pika
u li l-ġid komuni fuq il-kilba u r-rieba tal-flus u s-seta nitolbu. Ftakar mulej f'dawk li għaddejjin minn moħqrija u vjolenza, dawk li jħabtu wiċċhom mal-perikli fid-deżert u fuq l-libra, dawk li huma minsija fil-ħabsijiet ta' kull xorta. Gloria Spiritu Santo. Ftakar fil-morda u f'dawk kollha li qed ibatu minħabba l-effetti tal-kriżijiet ekonomiċi u soċjali. Gloria. Sabiex fuq il-ħajja u l-eżempju tal-Qaddis San Charles de Foucault inkunu maħbubin ta' Ġesu Ewkaristija u miftuħin għal dialogu mad-dinja Iżlamika. Gloria l-Missier. Fis-skit ta' qalbna, irresqulu lill-Alla l-imbirek, Alla li jħobbna tassew, xi tal-boħra li aħna għandna bżonn għalina u għall-familja tagħna. Mulej il-qatt tal-bit tagħna u bl-interċessjoni ta' San Charles de Foucault ħuna għatina li nimxu fuq il-passi tiegħu fit-toroq tad-dinja tagħna. Hemm kull fejn inti tibatna bħala xhieda tal-Evanġelju. Bi Kristu ħuna u l-mulej tagħna. Amen. Itolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek, aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispirtu Santu int Alla wieħed, int mulej wieħed, mhux għax waħda l-persuna, imma fit-tliet persuni in-natura hija l-istess waħda. Għaliex dak li inti stess għarraftna u aħna nemmnu dwarek,
nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi, fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem naduraw 3 persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru ifaħruh l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu jitennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-ard, hija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għaliex bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluq ix-xemx sanżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċa kontana nitolbuk, qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fiħinata għalina ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, radlek il-ħajr birek tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa ħuti l-misteru tal-fidi tagħna. Nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tlu glorjuż tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratt il-ħajr noffrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fiha l-vittma li bes-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli l-Martri, San Charles de Foucault u l-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidju fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qadej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabit tieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti rid tinġabar hawn madwarek. Għader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin, u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid.
بكريستو مع كريستو في كريستو يناتا ليلك alla missier li tista' kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġiju glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-festa tal-lum fakritna fil-komunjoni, fl-aqda, fil-fraternità li għandu jkun hemm bejnietna. B'din il-laqda ta' bejnietna hija r-resqu tal-talba tagħna quddiem Alla l-missier li dejjem biex iħares lejna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqades ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritent kif fis-sema da fl-ard. Ħomżna ta' kuljum atina llum. Ħafrinna d-nobietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Għannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwieta għana nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla. Ħaruf ta' Alla. Danu l-ħaruf ta' Alla danu li neħħi d-nubiet ta' dinja ħinin aħna li aħna mistiedna l-din l-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa il-ġisem ta' Kristu. Amen.
nixtieq nagħmlilkom xi avviżi l-ewwel qabel kollox hawnhekk fostna kif qegħdin taraw fuq il-gridenzina hawn ir-relikwija tal-Qaddis Charles de Foucault u għalhekk nitolbukom biex bil-mod il-mod fit-tmiem wara l-quddiesa tistgħu tiġu u tagħtu l-qima tagħkom. Imbagħad nixtieq infakkarkom fis-simpożju. Simpożju huwa mument ta' tagħlim li sejrin nagħmlu f'dan is-santwarju. Kienet ċewqa tal-Papa u l-Papa insista magħna ħafna għax jixtieq li s-santwarji Marjani ikunu skola ta' tagħlim għal kulħadd, tal-poplu partikolarment għal lajċi. U għalhekk magħna sejrin ikollna ġurnata ta' tagħlim dwar xi tfisser tieħu għandek lil Marija li hija mibnija wkoll fuq id-diskors li jagħmel il-Papa hawnhekk xahrejn ilu f'dan is-santwarju. Sejjer ikollna żewġ kelliema Taljani kif ukoll kelliema Maltin. Għal dawk li ma jafhmux it-Taljan sejjer ikun hemm ukoll il-possibilità ta' traduzzjoni simultanja. U għalhekk nitlobkom li min jixtieq jattendi isfel fuq il-mejda hemm il-formula timlewa u tgħaddu ilna. Mbagħad nhar il-ġimgħa li ġejja fil-katedral tagħna fis-6:30 l-Isqof ta' Għawdex sejjer jordna lis-seminarista Matthew Bajjada bħala djaknu. Matthew huwa żagħżugħ mill-parroċċja tal-Arb. L-ordinazzjoni tkun il-ġimgħa fis-6:30 ta' filgħaxija. Imbagħad il-ħamis, il-ġurnata qabel lejliet l-ordinazzjoni, kif kienu jagħmlu sa minn dejjem l-ewwel insara, ninġabru f'mument ta' talb. U għalhekk sejra ssir velja ta' talb fil-parroċċja tal-Arb fis-7 ta' filgħaxija. Imbagħad mill-10 sas-7 ta' filgħodu fil-kappella tas-seminarju tinżamm l-adorazzjoni ewkaristika. Kemm hi xi ħaġa sabiħa nakkumpanjaw lil dan iż-żagħżugħ u lil sħabu s-seminaristi bit-talb tagħna. Jew nitolbu eżies għal aktar vokazzjonijiet. Għandna bżonn ta' qatt ta' vokazzjonijiet. L-aħħar avviż huwa dwar loti tad-demm. Nhar it-tlieta li ġejja huwa il-jum dinji tad-donaturi tad-demm. U għalhekk min jista' jmur jagħti id-demm jista' jagħmel dan fil-berġa tax-Xewkija bejn l-10:30 u l-5 ta' filgħaxija. Ikun hemm sintendi waqfa ta' sija bejn nofsinhar u s-sija ta' wara nofsinhar. Inħeġġukom biex tmorru tagħtu d-demm. Din il-ġimgħa kien hemm nuqqas kbir partikolarment fid-demm O positive. Nirringrazzjawkom mill-qudiem. Jien nixtieq nirringrazzja l-ewwel nett lil Father Gerard li laqana hawnhekk fis-santwarju. Nirringrazzja wkoll lill-isqof tagħna li suppost kellu jiġi qaddes imma kien indispost u nirringrazzja lil Father Joe Sadni li aċċetta huwa r-responsabbli tal-fraternità saċerdotali. Is-saċerdoti li qegħdin taraw hawnhekk ukoll aħna niffurmaw il-fraternità saċerdotali tad-Djoċesi tagħna. U nirringrazzja wkoll iż-żewġ fraternitajiet ta' hawnhekk li ta' Għawdex, il-fraternità ta' Għawdex tal-Lajċi u hawn ukoll rappreżentanti wkoll tal-fraternità ta' Malta. Nirringrazzjakom kif qalilkom Father Gerard wara min jixtieq jista' joqrob lejn ir-relikwa bħala prekawzjoni ma aħjar ma missuwix biex nevitaw sfortunatament qed terġa' tola il-rata u xek. U insiru nafu iktar fuq dan il-qaddis illi huwa qaddis illi ma tantx kien magħruf imma dik kienet il-ħajja tiegħu illi kien moħbi imma kien iħobb lill-Alla u dak li nixtiequ aħna illi fil-fatt ħanamlu it-talba illi hu kien jagħmel. Ħanejduha flimkien u hija talba ħafna sabiħa. Fil-fatt naħseb ħafna jafuha, forsi ma jafux li it-talba ta' dan il-qaddis Charles de Foucault. Missier
fidejk nintela jiena, għamel minni dak li joġbok. Nizzik ħajr għal dak kollu li tagħmel bija. Jien lest għal kollox nilqa kollox. Għamel biss l-rida tiegħek isseħħ fija u fil-ħlejja kollha tiegħek. Għamel li xejna. Nħabba kollha ta' qalbi għax jien inħobbok mulej u għalhekk inħoss il-ħtieġa li nagħti lil innifsi lilek li nintelaq fidejk għal kollox u b'konfidenza bla tarf għax int missieri. Nitolbu mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ il-ġisem bis-saħħa ta' din it-qarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem għal ta' dejjem bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jibberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.